Natikom merħba l-programm ieħor mis-sensiela Resume u fil-fatt illum għandna programm speċjali għax inaqdet magħna l-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta, Mari-Louise Colero Pleka. Fil-fatt natik merħba u grazzi tal-li aċċettajt li nintervistawk. L-ewwel kif inti? Tajb ħafna, speċjalment issa li kelli din l-opportunità li ndur dawra dal-istitut importanti ħafna l-pajjiżna tal-arti u d-disin. Ekku, x'inhuma l-impressjonijiet tiegħek wara li dort dan l-istitut fih dan l-Emcast? Impressjonata ħafna, kontili ftit ta' snin mhux ħażin ma niġi, allura rajt bidla qawwija u fil-fatt kif għadt lill-prinċipal tal-Istitut is-Survella għatlu kif tidħol mal-ewwel kurutur tħoss il-vibra, tħoss xi ħaġa vibranti, ġifieri, u allura di ġejja mill-entużjażmu u l-passjoni li hawn għall-arti u l-kreazzjoni minnaħa tal-istudenti, ġifieri bla dubju. Jidher li tant għaw talent, tant għaw ħsieb u ħsieb ħieles għax l-artist titħallih ħieles, u tant allura l-istudenti qegħdin jikkreaw li kważi donnok tistħajjel li kurrokna ħadd isplodi b'affarijiet ta' arti, kultura imma wkoll ta' disin, dak kollu li huwa artistiku. Meta kont għadek iżgħar, qatt kont immaġina li għad issir President ta' Malta? La kont nimmaġina u laqqas kont naspira li nkun. Inti naturalment m'intix persuna ġdida qabel ħadd President, ma kontx persuna ġdida għall-għajn pubblika. Illum il-ġurnata meta inti l-ħadd President ta' Malta, affettwatek il-fatt li inti meta inti tmur tagħmel ċertu affarijiet bħal bżonnijiet ta' kuljum u tmur tixtri affettwak il-fatt li forsi tbidlitlek il-rwol? Ir-rwol miegħu jġib responsabiltajiet kbar. Imma jġib ukoll ċertu tip ta' cautiousness, speċi ta' trid iktar toqgħod attenta, trid għax kollox kull ma tagħmel b'xi mod xi ħadd se jħares lejk. Jiġifieri qed bidlitla ħafna anke l-fatt li pereżempju tmur bid-dar tiegħek ġol Palazza San Anton u għal ftit snin tittamlu d-dar tiegħek imma wkoll ikun il-post tax-xogħol tiegħek. Jiġifieri jiena jekk kelli xi ħaġa f'ħajti f'40 sena fil-ħajja politika u pubblika li kelli żgur kien li kont nos ħafna li kien ikolli dawk il-mumenti alla volja żgħar li mur id-dar fil-kwiet mal-familja tiegħi il-bot minn kollox. Dik spiċċat ħanajdu hekk għaliex issa sar ukoll fejn illum qed ngħix temporanjament naturalment il-Palazz ta' San Anton u wkoll il-post tax-xogħol tiegħi allura għandi il-post tax-xogħol mad-dar. U bħal bżonnijiet ta' kuljum xorta bqajt tagħmilhom li tmur tixtri pereżempju bżonnijiet tal-familja? Le, s'issa f'dax-xahrej li għaddew ġifieri qatt ma kelli l-opportunità nimmissja li nmur nagħmel l-affarijiet normali kif jagħmlu n-nisa kollha, speċjalment in-nisa tal-familja x'jien nibqa' mara tal-familja u u allura iva qed nimmissja dik imma nittama li forsi iktar ma nissetilja fix-xogħol u allura anke ċertu pjanijiet li hemm ta' ħidma u inizjattivi ġodda li rridu nieħdu mill-Presidenza kif nissetiljaw u kollox ikun dan, forsi jkolli dawk il-waqtiet fejn inkun nista' nagħmilhom. Ekku. Il-mod kif kont ħares lejn il-Presidenza, kif inbidlet illum il-ġurnata li inti lħaqt il-President ta' Malta? Jiena l-Presidenza dejjem ħares liha b'ħafna rispett u bħala pożizzjoni ta' dinjità kbira u importanti għal pajjiż dejjem dak il-mod jiġifieri u llum li jiena li qiegħda fiha ovvjament qed nirrealizza l-importanza tagħha u li forsi wkoll imma li fuq nagħta barra ftit huma dawk li jafu x'tinvolvi l-Presidenza. Naturalment kull President iġib miegħu wkoll ħanajdu hekk ishom aspirazzjonijiet tiegħu. U jekk inħarsu li l-predeċessuri tiegħi kollha ħallew affarijiet importanti warahom u kollha ħallew impatti differenti fuq il-Presidenza. U naturalment jiena nittama wkoll inħalli impatti li jkunu importanti għax ikunu fl-aħjar interess tas-soċjetà tagħna. Wassaltni biex nistaqsik l-aħħar mistoqsija kif inti tixtieq li tibqa' mfakra wara li tiġi fit-tmiem il-Presidenza tiegħek. Mhux infakra li nixtieq nagħmel għal ġid tal-poplu tagħna.
Sambat jekk jiftakrux, dik nħalluha f'idej min għandu xiftakar jew m'għandu xiftakar. L-ewwel qed jiena nixtieq li dil-presidenza tiċċentra ħafna fuq it-tfal għaliex nemmen it-tfal u żgħażagħ. Nemmen li pajjiżna irid jagħti ħafna iktar viżibilità li tfal u żgħażagħ tagħna u nemmen mhux sempliċement viżibilità imma anka vuċi b'saħħitha biex aħna l-adulti nisimgħuha u wkoll nikkonsidraw x'qegħdin jgħidu. Jiena l-esperjenza l-għandi ma' tfal u żgħażagħ dejjem urewni kemm il-mod ta' kif anka jresqu l-qudiem l-aspirazzjonijiet tagħhom huwa ħafna aktar illustrat minn dak li kapaċi nagħmlu aħna l-kbar. U kemm allura mbagħad it-tfal u żgħażagħ Maltin u Ewropin illum għandhom ħsieb żviluppat kemm għandhom opinjonijiet u fehmiet li rridu nikkonsidrawhom. Għaliex min jaħseb li ż-żgħażagħ jew it-tfal huma l-futur tagħna biss ma jkunx qed qis kollox. Jiena dejjem emment li t-tfal u żgħażagħ tagħna huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. U l-preżent tagħti kasu. U allura nixtieq li l-poplu Malti Wawċi kollu kemm hu aħna l-adulti nagħtu każ ħafna x'għandhom xi jgħidu it-tfal u żgħażagħ. Fil-fatt għandna għatta inizjattivi jekk Alla jrid matul is-snin li ġejjin fejn nistgħu nwettqu dan mod effettiv. Imma mbagħad għandi xewqa kbira li nara l-poplu tagħna ikun maqut kuljum. Mhux jingħaqad f'okkażjonijiet, aħna magħrufin għal mod ta' kif kapaċi nqumu għall-okkażjonijiet, anke biex nagħtu appoġġ u sosten lil nies li ma nafuhomx. Imma mbagħad jiġu mumenti tagħna fejn joħroġ dak id-daqsxejn dark side to us, fejn ma nkunux maqudin biżżejjed. U allura nixtieq li tassew dal-poplu jkun maqut kuljum flimkien, jiġifieri kollu. U allura meta ngħid maqut, saqsejta li l-nifsi meta ngħid jien nixtieq inġib laqda fil-poplu tagħna bliema mod. U jiena niddiskrivija b'dan mod li rrid naħdem ħafna biex il-poplu tagħna jifhem li rridu nirrispettaw id-diversità, li narfuha id-diversità, ma nibżawx minnha d-diversità għaliex aħna diġà poplu divers u rridu nifmu li aħna differenti minn xulxin imma flimkien kapaċi nagħmlu xi ħaġa tajba ħafna. U li ħadd minna m'għandu jitħalla b'xi mod jaqalura f'pajjiżna. Nkunu familja waħda. Inkunu familja waħda. U jekk allura narfu dan u imma mhux narfuh biss biex nacknowledġjawh minn fomna l-barra, irridu nifmuh, napprezzawh u naħdmu biex tassew mod effettiv nagħtu dinjità lid-diversità. Imma jekk allura ħanamlu dan, ħankunu qegħdin mingħajr laqqas nkunu qed nirrealizzaw, qegħdin nifqu kontra l-inugwaljanzi, nkunu qegħdin nattakkaw il-faqar, u wkoll allura mbagħad jekk nifqu kontra l-inugwaljanzi u nattakkaw il-faqar, diversità kontra l-inugwaljanzi, anzi nitħabtu kontra tagħhom. Bil-fors mbagħad niġu f'qagħda fejn tassew nkunu maqudin. Għax fl-aħħar mill-aħħar x'inhi l-għaqda? Minn fejn tiġi l-għaqda? Minn dak il-valur kbir li l-poplu tagħna għandu. Għaliex kieku ma nifqux f'okkażjonijiet tant b'sakkitna biex ngħinu l-ħadd ieħor l-imħabba. Aħna għandna l-valur tal-imħabba embedded f'qalbna kieku maħniex ġenerużi, imma allura din l-imħabba maħniex kapaċi nirruha ħin kollu u dan li nixtieq li ngħin biex is-soċjetà tagħna, il-poplu tagħna juri dal-valur qawwi li għandu ġo fih, imma li għandu bżonn joħorġu l-ħin kollu fuq quddiem fil-ħajja tagħna. Għaliex? Għax aħna jiena dejjem emment li dan hu pajjiż tantu sabiħ għax moni b'dal l-intellett, b'din l-abilità, b'din dal-valur qawwi li nistgħu nkunu mudell għall-Ewropa fir-reġjun tagħna imma wkoll għad-dinja daqshekk jien ambizzjuża. Xewqa sabaħ immensu jalla issir realtà għaliex żgur il-poplu Malti jgawdu minnha żgur. Se naħdem għaliha. Ekku, grazzi immens. Grazzi wkoll eċċellenza tal-li tajt il-ħin tiegħek biex nintervistawk. Sakemm ma nerġgħu niltaqgħu jiena Brendan Terrible nsemmilkom.
Nirringrazzjaw lil Star Creator Unisix Hair Studio by Melki ma' xar ta' Brandon u I Imagine, I Believe, I Achieve għal fitness ta' Brandon.